Madwar 600 oġġett li se jingħataw bħala tifkira lil kapijiet ta' stat u dinjitarji oħra li ġejjin għax-xogħol inħadmu minn persuni b'diżabilità li jattendu ċ-ċentru ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support. Fost l-affarijiet hemm oġġetti bis-salib ta' Malta mnaqqax fuqhom, oħrajn li juru xeni ta' Malta impittra, xogħol tal-foħħar u kalamiti. Biex taru dawn l-oġġetti kien hemm involuti mal-460 persuna li jinsabu sodisfatti ferm bix xogħol artistiku li jagħmlu fl-aħħar xarejn. Il-nies li ħadmu fuq il-souvenirs huma happy ħafna li jistgħu jagħtu lura lill-komunità, lura jħossuhom iktar inklużi wkoll fil-komunità. Il-klijenti tal-Aġenzija Support se jipparteċipaw ukoll fil-People's Forum li huwa wieħed mill-attivitajiet marbuta mal-istess konferenza u li t-tema prinċipali tiegħu hija l-inklusività. Fost it-temi li se jiddiskuti l-People's Forum hemm l-immigrazzjoni u l-ekonomija. Iżda fuq it-talba tal-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia, il-People's Forum se jitratta wkoll l-adozzjoni. ħajkunu qed niltaqgħu diversi pajjiżi minn madwar id-dinja fejn hemmhekk nkunu nistgħu niftħu temi ta' kooperazzjoni speċjalment għal dawk il-pajjiżi li huma l barra mill-Hague Convention. U allura nkunu nistgħu f'dan l-atmosfera ta' pajjiżi fih dan il-Commonwealth nistgħu noħolqu struttura ta' kooperazzjoni bejnietna ta' kif nistgħu naħdmu aħjar u l-possibilità li jikbru possibilitajiet ta' adozzjonijiet minn pajjiżi diversi lejn xulxin. L-ewwel laqgħa tal-People's Forum se ssir nhar it-tnejn f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan u sa issa diġà rreġistraw għalih ma' 800 persuna.